l-ikla llum tafx. Ġejja. Waqt lesta? Dal-waqt jgħad bezzan, is-soltu l-kelma dal-waqt fis-semmi l-inqas għandi se joħrax nistennaw jien. Tissaġerax. Żewġ minuti nkun lesta. Jaqbel, għax ma Martin ftem fit-8:30 u diġà daqqu 8. Isma' mela ma jafx jistenna dan Martin. Isma' mhux l-ewwel darba tal ħallina nistennewu. Jien naqtawlu xejn paroli u lesti ħasra. Ilħaq. Ittaqaqni ġew. L-ewwel tajli biex ma parlax, u issa se tparla int. Kristin ħadithom iċwievet u. Kristin xi tifla żgħira. Isma' ġew, tinsix li għalqet 19. Nittama illi tidħol fil-ħin. Ġew, tista' tgħidli għaliex tiddubita daqshekk minn Kristin? Għandha raġun tgħid li ma tafdaqix. Mela ma nafdaħħix, ma rrid noħroġ moħħi mistieda kollox hu. Mela serraħ rasek, illum kellha toħroġ ma' tas-soltu. Inseżaħ tal-lum jien, ma nafdaħħhomx għax kollha l-istess. Għaliex? Kollha l-istess pezza dawk nofs ras. X'se tagħmel min ħaġġem? Il-Kristin ħaffakkara li għandha tidħol fil-ħin. Naħseb aħjar immorru torsa naslu tard. Hekk provajt ngħidlek 5 minuti ilu jien. ċara, Chris. Xejn rid lura. Ma mhux is-soltu tiegħek li tagħmel hekk int. Ma l-omek kellha ftit nagħmel niġi lura kmini. Naħseb li Kristin taf tfendi għal rasa. U jien naf kollox inkwiet dak kollu dak li naf jien. Iddaħaqni jitba'. Mela meta noħroġ niġi tard tinkwita. U llum għax fixt u ddeċidejt niġi lura qed tinkwita wkoll. Għana suppost kelli nagħmel jien skonti noħroġ niċċelebra. Iva, Joe, ma taħsibx li Kristin għandha l-età tagħha u taf x'għandha tagħmel. Ġifieri għax issa qed 19-il sena nistgħu ngħidu li għandha l-età tagħha di. Ma sorritax, fiha ħażin li ddeċidejt niġi d-dar. Għas-sinjal li għandek skoss inkwiet, ara ssib xi tfajla. Ta' 17-il sena ssibt ma toħroġlokx toqgħod hawn qiegħda mingħajr raġuni ta' xejn. Ir-raġuna ftit ħasra. Intom qed ngħidkom fuffa kontra tiegħi. Qed tagħmlu xi ħaġa u ma tridux tgħiduli. Joe, naħseb aħjar immorru għax se naslu tard. Le, ker. Ma aħna sejrin imkienu inti b'paw. Mintom se tiċċaqalqu minn hawn qabel ma tgħiduli x'inhu jiġri eżatt hawn ġew. Kollu sew. Ħanajlek jien x'inhu jiġri. Kristin idħol ġewwa. Joe, ħankellmek ftit. Joe, hemm bżonn li nifhmu li aħna ma nistgħux nikkontrollaw lil Kristin kif irridu aħna biss. Jiġifieri. Għadek ma fimx li għalkemm aħna l-ġenituri tagħha u importanti li nagħmlu s-sem tagħna. Hemm xi ħadd aqwa minna jħossib il-Kristin. Ejja nafdaw fih. It-tensjonijiet fil-familja ma tistax tevithom, imma tista' tikkontrollhom. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Ta' kull sena, il-ġenituri ta' Ġesu kienu jmorru Ġerusalem għal festa tal-Għid. Meta kellu 12 sena, telaw ukoll skont id-drawwa ta' dik il-festa. Wara li għaddew dawk il-ġranet, qabdu triq lura, imma tfajjel Ġesu baqa' Ġerusalem bla ma kienu jafu il-ġenituri tiegħu. Huma ħasbuh qiegħed ma' xi wħud li kienu fit-triq magħhom. Iżda meta wara jum mixi fiċ-ċoħ fost rabathom u n-nies li kienu jafuhom ma sabuhx u għalhekk reġgħu lura Ġerusalem ifittxuh. Wara 3 ijiem sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema jismagħhom u jistaqsihom. U kull min semgħu baqa' mistaġeb bid-dehn u t-tweġibiet tiegħu. Kif rawh instambtu u ommu qaltlu: Ibni, dan għaliex għamiltilna hekk? Ara, missierek u jiena konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. U qalilhom: U għaliex kontu qegħdin tfittxuni? Ma tafux li jiena għandi nkun f'dak li hu ta' missieri? Iżda kliemu ma femuhx. Imbagħad niżel magħhom u raġa' mar Nażaret u kien jobdihom. U ommu kienet tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha. U hekk Ġesu baqa' jikber fl-erf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. It-tensjoni hija parti mill-ħajja. Ma jistax ikollok ħajja mingħajr tensjoni. Forsi wieħed jgħid nifhem illi x-xogħol iġib li ċertu tensjoni,
Nifhem illi it-triq iġġib li ċertu tensjoni, pereżempju mħabba traffiku, illi ma nistax nifhem hija anke d-dar sa nsib it-tensjoni. Ijwa, ikolli ngħidlek, għaliex la darba ngħixu flimkien xi tip ta' tensjoni u livell ta' tensjoni dejjem ikun hemm. Biżejjed ngħidu li ta' opinjonijiet differenti u sitwazzjonijiet li jinħolqu fil-ħajja ma jistawx ma jħolqulniex tensjoni. L-importanti hu illi it-tensjoni ma tiġrix bina u narfu nikkontrollawha. Interessanti li anka fil-ħajja tal-familja ta' Ġesu kien hemm tensjoni. Il-Vanġelu tal-lum jispjega it-tensjoni kbira li sabu ruhom fiha il-ġenituri ta' Ġesu meta ndunaw li Ġesu ma kienx magħhom, intilef. Mhix ċajta ta' jkollok tifel joġu f'not ta' 12 sena u jintelli flek u ma tafx fejn qiegħed, tagħtik rasek kif ġara lilu. Reġgħu ġrew lura Ġerusalem biex jaraw fejn hu. Meta sabuh, Ġesu qaltlu, ara missierek u jien konna qegħdin infittxuk b'qalbna maqsuma. Għaliex għamiltilna hekk? Ovvja li kien hemm tensjoni. U din it-tensjoni kienet sa teskala meta Ġesu irrispondi għall-Madonna. Wieħed jista' jagħtik ir-rispostu, sanna intom għalfejn qattu tfittxuni. Ma għaliex jiena sa m'għandix 12 sena, alla ma tafx li nrid nagħmel dak li huwa ta' missieri. U kienet kompli tiskala kieku reġgħet irrispondiet, ġifieri it-tensjoni irridu nikkontrollawha biex ma tagħmilniex ħsara, nevitawha kompletament, ma jistax ikun. Però l-Vanġelu iwassal messaġġ ieħor dwar din it-tensjoni li tista' anke tirriżulta fil-familja. Forsi wieħed jgħid sfortunatament jiena ngħid le. Normali, anzi familja mingħajr xi naqra tensjoni mbagħad tkun familja mejta mhux familja ħajja. It-tensjoni turi li l-familja ħajja, basta nikkontrollawha. U mod kif nikkontrollawha hu li aħna niftakru li nħobbu ħafna l-xulxin u nirrispettaw ħafna l-xulxin. U infittxu li konna fiduċja f'xulxin. Allura jiena jkolli rasi mistrieħa li meta inti qed tirribatti dak li qed ngħid, qed targumenta miegħi, inti qed tagħmel hekk għax li tixtieq lil ġid. Bekk it-tensjoni innaqsuha. Iftakru wkoll li fil-familja ta' Ġesu, Ġuseppe u Marija kien hemm il-preżenza t'Alla. U allura it-tensjoni qatt ma seta tissuperhom u tkissirhom. Fil-familja tagħna il-preżenza t'Alla inżommuha billi nitolbu flimkien. Ejjew insibu ħin hekk jista' jkun kuljum u bħala familja nitolbu flimkien ħalli Alla jkun fostna.